Hello, l-uffiċċju ta' Joe Bono Grek? Hello, nista' nkellem lil Joe Bono Grek għal jista' jkun? Mhux hawnijat, ħares naqra mill-uffiċċju. Mhux hawnijat. Taf għaliex fuq Facebook rajt dik il-post li tella biex nċemplulu biex jekk iridu nagħmlu appuntament. Ma nafx lilu tittejt fuqha, ma nafx jiġifieri. Titngħidu ċempillek għal jista' jkun? Le fil-każ nerġa' nipprova nċempel jaħ nkellem lilu mill-ewwel. Mela ħalli laqs nofsi oħra. Tajjeb, għax jista' jkun qiegħed xi uffiċċju ieħor hekk qed ngħidlek, okej? Mela mhux birkirkara jiena rrid immur nkellmu. Le, tix tifhimni biex tiftija miegħu. Hawnhekk Kastiljan tiċempilk. Eżatt. Ġifrina fejn irid immur biex nkellmu? Biex tkellmu tista' tiġi Kastilja. Fejn jogħġbok. Kastilja ma jara n-nies u ġifieri hekk qed ngħidlek. Imma taħseb illi jaqdini ġifieri jekk kif l-aħjar nċempillu nagħmel appuntament jew naqbad niġi hemmhekk u jaqdini? Le, ċempillu fejn ċempil. Tista' tagħmellek l-appuntament is-segretarja bħalissa mhux jedaw. Probabbli qiegħda miegħu għalhekk qed ngħidlek. Kollhom xi appointment x'imkien għalhekk qed ngħidlek. Imma jaqdini ġifieri għax jiena nkella għal xejn ħanqod nċempel nagħmel appuntamenti ġifieri. Tifhimni? Jaqdik biex tagħmel appuntament miegħu ma jaqdikx. Jiġu jkellmu ħafna niesu. Jiena l-isptar propja għax jien għandi ommi għalula tmur għall-MRI xi sena u nofs oħra. Iwa. U ma naħsibx raġonevoli jien sena u nofs sewwa. Inti ċempillu jiena għalhekk qedlek jekk trid noħodlok in-numru tat-telefon u ċempillek is-segretarja. Le, aħjar nkellmu jien. Mela ċempel inti, okej? U jagħmellek appuntament, no problem. Fuq dan number jew nċempillu dirett fuq il-mobile? ċempillu mobile, ċempillu dirett fuq il-mobile. Jekk tiċċempillu biex tagħmel appuntament miegħu, jaqbellek iċċempel fuq dan number, fitni, biex tagħmellek l-appuntamenti lis-segretarja. Fitni? Jimporta jekk għal jista' jkun jiena suppost għandi ta' miktub imma tfakkar naqra n-numru tal-mobile għax jiena naħseb aħjar nċempillu dirett fuq il-mobile u l-appuntament l-isptar kunu ċari. Ma nafx, fimni, jiena il-mobile personali ma nistax intijulek fiha wara qed ngħid. Fimtek. Le għandi x'imkien jiena. Għandi, fil-każ nċempillu fuq dan hawn ċempillu fuq dan numru. Dan li ċempiltlek fuq u jiena ċempilt fuq 22-001-029. Mela, eżatt. Dak tal-uffiċċju tiegħu ta' Kastilja. Sekku, l-uffiċċju tiegħu. Jekk ma jtkellmek ħadkellmek is-segretarja. Okej? Okej, u jekk naqbad u niġi, jien naf pereżempju dolodu naqbes qabża xkonti l-belt. Kif inkun hemmhekk taħseb li jarani? Mhux tipprova trid. Għax jekk ma jkunx hawn, ikun ħareġ fuq xi meeting għalhekk qed ngħidlek. Jiġifieri u kuljum qed ikun hemm. Kif? U kuljum qed ikun hemm. Barra l-erba'. Barra l-erba'. Nasproba li jkun bil-kara l-erba' mela. Jekk inti ċempel fuq dan numru, is-segretarja se terġa' tagħmilek jekk inti ma tiġi il-mobile u nċempillek hu. U le fimni għaliex ħabib għax jiena ħabb appuntament l-isptar qed tifhimni. Iva, għalhekk qed ngħidlek. Kif jogħġbok? Jekk iċċempel hawnhekk is-segretarja ħad tagħmellek appuntament. Okej? U jista' jkun li jkellmek ukoll jekk ikun hawn. Fimni? All right. Okay. Grazzi. Ciao.